هاليلويا. Grazzi mulejn il-qawkom, eżiz aħwa Maltin u għawċin, għal serata oħra ġewwa River of Love. Nħeġiġkom biex lestu il-Bibja ħdejkom, lestu l-kelma Alla u lestu qalb bil-ġuħ għal kelma tal-mulej. Halleluja. Ok, għajja nitolbu fl-imkien, ħalli minn qalbna nilqaw il-kelma Alla, nkomplu nikbru u nissaħħu f'dak li mulej għandu għalina. Amen. Grazzi Ġesu. Kulħadd jgħid u jitlob miegħi. Missi qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Kompli għallimni. Kompli armani. Kompli immaturani. Għatini ġuħ. Watch għal-kelma tiegħek. U għatini spiritu ta' revelazzjoni warfin biex inkompli nġi trasformat bil-kelma qaddisa tiegħek. Niddikjara li jien għandi dak kollu li l-Bibja tajt li jien għandi, jienu dak li l-Bibja tajt li jienu u jien kapaċi għal dak kollu li l-Bibja tajt li jien kapaċi. Lilek mulej nagħti qima u tifħir u ringrazzjament f'isem Ġesu Kristu. Amen. Illum ħankomplu nitkellem fuq it-tielet messaġġ fuq il-Knisja Apostolika u fuq l-uffiċċju tal-Apostlu. Morru fi ktib ta' Luqa kapitlu 11. Ħanagħmel daqsxejn. Kemm minnkom ma smajtux iż-żewġ messaġġi ta' qabel, olli jdejkom. Dak li ma smajtux fuq il-messaġġi, olli jdejk? Ma smajtuhomx. Jekk intom ma smajtuhomx, please għamlu lilkom infuskom pjaċir, morru isimgħuhom. Morru isimgħuhom. Edin kolla fuq il-YouTube, dan huwa it-tielet messaġġ hekk alla jrid issa. Luqa 11, vers 49. 11, Luke 11, vers 49. Din hija waħda mill-iskrittura bażi. Hawnhekk jgħid Ġesu, ara jien nibatilhom profeti u apostli. Kulħadd jgħid profeti u apostli. Isimgħuni sewwa. Żgur ma kienx qed jirreferi għal passat. Għax da Ġesu qed jitkellem għal futur. Sewwa għal dawk li ma semgħunix ħanejt ċertu affarijiet li oħrajn semgħuni, imma tajjeb tiftakruhom ħalli tkomplu jidħol fl-ispirtu tagħkom u dawk li ma semgħunix ħadd titgħallmuhom l-ewwel darba. Fit-Testament il-qadim ma kienx apostli. Fit-Testament il-qadim kien hemm tliet uffiċċji, teġġattilkom dik hemm darba, ma kien l-uffiċċju tar-re, l-uffiċċju tal-qassis u l-uffiċċju tal-profeta. Dawk biss kienu il-midluka tal-mulej, dawk biss. Il-xogħol tagħhom kien varja mod drastiku minn wieħed għal ieħor, imma pratikament l-unika wieħed li kellu l-kelma tal-mulej kien il-profeta. Ir-re kien jirċievi l-kelma mingħand il-profeta sewwa biex iwassal il-kelma lill-poplu. Illum bil-grazzja t'Alla, skrittura tgħidilna f'diversi bnadi, għandek l-ewwel Pietru 2:9, l-Apokalissi 1:6, Apokalissi 5 vers 10, li aħna l-kol kemm aħna saċerdoti assessin. Issa il-poplu kollu ta' Kristu, kull min hu Kristjan ġenwin jissejjaħ assis u saċerdot. Amen? Nistgħu nsewwilek soru jekk inti oħti. Għax tfisser sister. Swor, anyway. Imma vera, ġifieri issa il-poplu kollu t'Alla, kull min hu ġenwin inwielet minn ġdid, jissejjaħ sultan. Jissejjaħ reali u jissejjaħ saċerdot. Jew nkella saċerdozju, poplu ta' saċerdoti jew saċerdozju reali ta' saltna. Mela dik hija id-DNA spirituali tiegħek, mhux l-uffiċċju. Id-DNA spirituali tiegħek, mhux uffiċċju. Għaliex profeta fit-Testament il-Qadim kien uffiċċju. Ir-re fit-Testament il-Qadim kien uffiċċju. Il-qassis fit-Testament il-Qadim kien uffiċċju. Illum fit-Testament il-ġdid aħna l-koll assessin u saċerdoti mhux bħala uffiċċju, bħala id-DNA spirituali ta' kull Kristjan il-moment
jitwieled mill-ġdid. Imma mbagħad hemm uffiċċji. Dak li jgħidulhom bl-Ingliż obviously offices. Hemm 5 partikolari u 4 oħra li huma fih dan il-Knisja. Kollha fih dan il-Knisja, hemm 9 b'kollox, imma hemm 5 partikolari li jgħidulhom ministeri jew uffiċċji jew nkella bl-Ingliż governmental offices. Dak huwa id-disinn tal-unika Knisja li Kristu bena. Moħħkom daw il-5 uffiċċji u l-4 l-oħra, plus li għandek 9 doni tal-Ispiritu Santu, imma dawk mhumiex uffiċċji, dawk huma doni, daw jissejħu ministeri. Id-doni huma don, gift bl-Ingliż. Charismatas, minn hemm ġejja l-kelma karizmatiċi. Okay? Li supposti operaw fid-doni. Mela uffiċċji biblikament hemm 5. U jekk tittot l-4 l-oħra tista' tgħid li hemm 9. Sewwa, imma daw huma uffiċċji kulħadd jgħidha warajja konsagrazzjoni jonkella grazzja speċjali biex tali persuna jopera f'tali uffiċċju. Amen? Dejjem għal-bini tal-Knisja tal-Alla. Issa, għal dawk li ma semgħunix ngħid ħan nirrepeti. Jiena nemmen fil-Knisja Apostolika. Issa, għaw xaħat minnkom tgħid kattolka, nista' ngħidilkom kattolka wkoll. Kont nitkellem xi ġimgħa jgħidu. Xaħat qalli passer aħna kattolċi. Kattolċi jekk tittuħodha fil-versens għall-kelma li tfisser universali, b'dak is-sens iva. Imma jiena Gordon John Manche żgur li minix kattolku Ruman. Anzi, bimħabba, imma jekk tituħu għalik dak affarijiet tiegħek. M'għandix għadma kattolku Romana ġofija. Dak ma jfissirx ma nħobbhom, bħalma nħobb il-Protestanti, nħobb l-Ortodossi, nħobb il-Musulmani, nħobb il-Latiji, imma jiena m'għandix għadma kattolka Romana fija. Amen? Meta jiena jekk Gordon John Manche tisimgħu xi darba jgħid Catholic tfisser jemmen li l-fidi tagħna Kristjana, l-unika waħda li Kristu waqqaf by the way, hija universali. Issa hawn ħafna frijaj, eluf infatti, anka fi dan il-Kattoliċiżmu tagħhom ħafna frijaj ġifieri. Fil-Ortodossismu, inti fanti anka ortodossi għandek ortodossi kopti, ortodossi Grigi, ortodossi Eġizzjani, ortodossi Russi, għandek ortodossi Armeni, daw kollha frijaj differenti. Issa, għandek Protestanti, turrung frijaj oħra. So għandek Kattolċi wkoll ħafna, Romani Kattolċi li jgħidu Romani Kattolċi li huma frijaj. Jiġifieri, issa, kulħadd jgħid imnalla, kulħadd jgħid imnalla. Li Ġesu bistu għal-bib. Jiġifieri, minn daw il-knejjes jew ismijiet kollha, jekk bniedem vera għandu l-Ġesu, vera ma, u ovvjament ċertu nies iktar tarafhom malajr jekk hux vera ta' Kristu jew lew ċertu nies mhux daqshekk malajr, u ċertu nies tarafhom li verament humiex. Sewwa, imma peress li l-qalb Alla biss jara, ħankunu ġenerużi. Min għandu l-Ġesu vera, bħala s-situ s-salvatur tiegħek. U vera inti ġenwinament tipprova timxi miegħu, tipprova toġbu, taqra l-kelma, tixxierek. Jekk vera inti ta' Ġesu inti salvat. Issa, il-kwestjoni hija kemm qed tikber, kemm qed twettaq il-pjan tal-Alla f'ħajtek u f'kemm verità qed timxi. F'kemm verità hemm timxi. Pawlu jwissi li Timotju li hemm dottrini li jistgħu jitfgħu l-infern. Hemm dottrini li jistgħu jitfgħu l-infern. Issa hemm tagħlim ieħor jew dottrini ieħor li huwa ħażin imma forsi mhux bil-fors ħajpoġġilek ruħek fil-periklu, imma xorta ħażin. Imma hemm dottrini li jistgħu jpoġġulek ruħek fil-periklu. Għax imbagħad ma tibqax Kristjan apostoliku, issir apostasi. Tfisser dbiet mill-fidi apostolika. Dawn l-affarijiet mhumiex qed tqal, imma tajjeb li nikklarifikaw. Meta aħna ngħidu
Meta River of Love jgħidu aħna kien tinnota fuq il-website tagħna fuq il-Facebook tagħna aħna ngħidu li aħna knisja apostolika, profetika, evangelika, jew evangelistika, biblika, kollox. Jrid tkun kollox jrid tkun bbażat fuq il-kelma qadiġa tal-Alla. Kollox. Sewa speċjalment id-dottrini. Dottrini li huma il-pedamenti u l-kolonni tal-fidi. Jrid tkun kollox bbażat fuq il-kelma. Kien hemm affarijiet li huma ambigwi, dik ma ssirx dottrina, ssir opinjoni. Ma ssirx dottrina dik. Qed tifhmu s'issa? Amen? Imma, mela jekk aħna ngħidu li aħna apostoliċi, il-kelma apostoliċi hija kelma biblika u hija kelma użata komuni. Il-Knisja Kattolika ta' Ruma tgħid li huma apostoliċi, anke l-Protestanti jgħidu li huma apostoliċi, anke l-Battisti jgħidu li huma apostoliċi, anke l-Ortodossi li jgħidu, allura li huma l-vera l-apostoliċi. Jiena nemmen biex inkun ġenerus u integru nemmen li hemm ħafna veritajiet, ċertu hemm ħafna kampijiet jew bosta kampijiet li għandhom ċertu veritajiet. Once again jekk għandhom il-Ġesu salvati, jissejħu waħtok uħuk u inti tagħhom fi Kristu. Imma jiena Gordon John Manxe, it-tip jiena bħalkom, bħal ħafna bħalkom, u nispera li kollha minnkom hekk, li jiena jekk igidba ma ngħidx hija ħalli jibda isek. Le, jina rija la t-dejja illa, la t-dejja lejli. Għaddifmu? Jekk hija gidba, anka kalmet li nanna u l-boznanna kienet tamela u n-nanna kienet tamela, u mamma kienet tamela u l-kelb kien jamela u koll il-papagall. Sawa, jekk tmur kontra l-kelma għandisa Alla, jina ħaddejjani. Ma mux kullħat għandu dak il-ġuħ. Mux kullħat għandu dik l-intolleranza għal-gideb. Għaw min imelles ħafna bosta dottrini gidbiet u hemm turrun għal dak li du tisimgħu morru simgħu diġà minna xi xarajn jitkellmu fuq dottrini folots minn Ruma li jikkontradixxu bl-aktar mod sfaċċat kliem Kristu. Kull nhar ta' erba'. Sewwa. Imma nemmen li hemm kattolċi li jħobbu lil Alla u nemmen li hemm kattolċi li anke għandhom il-Kristu. Kemm ħajkbru u kemm ħajlestu jgħidu hija diħana l-għajnejja, diħana l-għajnejja tispiċċa għami. Das kemm ikollok għalfejn tagħlaq għal għajnek għal ruxma ta' affarijiet. Sewwa, imma biex inkun veritier u integru quddiem Alla, aħna nafu li s-salvazzjoni hija permezz ta' wieħed Ġesu, sewwa, imma mbagħad Alla jridek tikber għax hemm pjan fuq ħajtek li Alla jridek iwettaq. U inti tista' ġibu l-glorja l Alla biss jekk twettaq il-pjan ħajtek. Inti ma ġiblux glorja l-Alla għax tmur knisja u teħlisa. Ġesu Kristu ma sarx kapunata u pastardjat, mhux ippastardjat imqattija biċċiet, mhux ippastardjat, ikkapuljat. Biex inti ġes tmur teħlisa l-ħadd. Dak mhux Kristjaneżmu. Ġesu ġi għal ħafna iktar minn hekk, ħalla dak il-prezz qares għal ħafna iktar minn hekk. Imma bil-bini tornat, mod assolut maġġoranza, hekk jaħsbu li dak huwa l-Kristjaneżmu. Dak mhux il-Kristjaneżmu. Amen. U dik mhux biss ma toġġ biss l-Knisja Kattolika ta' Ruma, imma tot anke bosta protestanti evanġeliċi l-istess ħaġa. Mela inti tkun inti tkollok il-ġuħ Alla. Inti tkun persuna tfittex. U ma tiqafx tiskopri. Amen. Mela meta xi ħadd jgħidlek apostoliku, ma tista' qatt taraħ jagħmel xi ħaġa li Kristu ma għamilx, jew Kristu ma għallimx. Jew l-apostli, it-tnax l-apostli ma għamlux, u jew il-tnax l-apostli ma għamlux. U bħalma rajna f'daw il-ġimgħatej hemm 4 livelli ta' apostli fil-Bibja. Amen? Luqa kapitlu 11 vers 49, Ġesu għalinna jiena nibatulhom profeti u apostli. Mela fil-Knisja fil-Knisja ta' Kristu, kulħadd jgħid fil-Knisja ta' Kristu. Vera ta' Kristu. Daw supposta Rom. Bimħabba ma mingħajr ma nawweġ il-verità għal ħadd fil-Knisja ta' Ruma kull ma tara biss għas-saċerdoti, assesin. U ma nafx għaliex, imma xi darba ħajnbidel dadu l-affarijiet jekk. Xi darba ħajnbidlu. Bil-fors. Għax il-verità ta' il-kelma toħroġ kull imkien. Għax billi vetornot jgħidu l-kulħadd saċerdot u l-unika uffiċċju li ma jeżistix fit-Testament il-Ġdid.
X'memx uffiċċju ta' saċerdot fit-Testament Ġdid? Għax dak spiċċa ma' Testament il-Qadim waqt li spiċċa t-tempju ta' sekk. Is-servizz ta' super saċerdot kien fit-tempju. Hello. Tabda xi ħaġa? Bimħabba imma il-verità. Amen. M'għandi xejn kontra ħadd imma il-verità tiġi imxandra għal min iħobb il-verità. Bat jekk ma tħobbix dak il-problema tiegħek mhux tiegħi. Amen. Mela, tkellimna kif l-ewwel apostlu huwa Ġesu Kristu, it-tieni l-ewwel livell ta' apostli, kapitlu ta' vers wieħed, għandek 12 apostli li huma 12 l-apostli tal-ħaruf, għandek it-tlet apostli 4 apostli li huma dawk jgħidulhom transitori, bħal Pawlu, bħal Ġagbu u bħal Ġuda, dawk kienu 3 apostli li ma kienux parti mit-12, ġi għandek 15, għandek il-Mattijas 16, sewwa, u mbagħad għandek dawk li jgħidulhom l-apostli wara li ġew warahom li jissemmew bosta fil-Bibja, għandek madwar 10 oħra fil-Bibja li jissejħu apostli li ma kienu l-ewwel 12. La ma dawk it-tlieta u mbagħad ġew il-komplement. Fosthom għandek il-Apollo, Afroditu, Barnaba, Andronikos, Ġunja, Titu, Timotju, Silas u hemm żewġ apostli oħra li Pawlu jsemmihom imma ma jagħtihomx iżem. Amen. Mela l-Knisja vera ta' Kristu hija apostolika. Amen. Il-kelma apostol tfisser mażul u mibgħut. Kulħadd jgħidha mażul u mibgħut. Dil-ġimgħa kont qed nisma' intervista ta' raj spirituali lokali li qal aħna nagħlmu id-dottrina apostolika. U sa ċertu punt għandhom ħafna bid-dottrina apostolika, però mbagħad jiġħdu l-qawwa tal-Alla. Jieħdu l-mirakli, jieħdu l-ħelsin. Mhux vera jgħidulek mhux vera li hawn nies jgħadhom jiġu oppressati mid-demonju. Illum ma m'hemm ħadd iktar jitkellem bil-lingwi tal-Ispirtu Santu. Sa naftit inti m'għedx li tgħallem id-dottrina apostolika mal kif qed titkellem hi. Qed tifhmu aħwa? Daw huma knejjes li jeżistu anke fostna. Sewwa li jaħsbu li qed jgħallmu id-dottrina apostolika forsi biċċa minnha forsi vera. Nirringrazzja l-almenu qed jgħallmu li Ġesu huwa l-unika triq is-salvazzjoni wal ħajja almenu. Imma mbagħad hemm ċank kbir ieħor ta' tagħlim apostoliku li daw ċaħduh. Amen. Hawn ġaħat għandu ħila għal min qed nirreferi mod ġenerali, ta' mhux bisimgħu. Mod ġenerali, amen. Daw ħafna drabi jissejħu Kristjani li jgħidulhom cessationist, kulħadd jgħidha cessationist. Cessationist, li għamil kalma sis, ġet nirrepeti li nifsi naqra, ma tajja, għax għed nitalmu affarijiet, u għed nismu affarijiet, Malta tisma affarijiet. Għad ma semato, ma volja jilom 2000 sena fil-Bibja. Amen. Għaw Malta, daċ barra Malta, ħafna semawu. Sewa, mela, jekk jiena ngħid li jiena apostoliku, irrid inħaddan mhux biss li nemmen li Ġesu huwa triq il-ħajja u l-verità, dik l-iktar importanti, nemmen, all right. Imma ħafna affarijiet minn hekk ta' titħaddan li inti tittemmen fl-5 ministeri. Daw it-tip ta' Kristjani li jgħidulhom cessationists ma jagħmlux li daw il-5 ministeri għadhom jeżistu. Ups. Ma jagħmlux fid-doni tal-lingwi u tal-interpretazzjoni tal-lingwi. Ma jagħmlux fid-discerniment tal-ispirti. Ma jagħmlux fil-profezija. Ma jagħmlux fid-doni tal-fejqan u l-mirakli għax jgħidulek Alla m'għadux ifejjeq u m'għadux jagħmel mirakli dak iż-żmien għadda. Għax Alla tagħhom skada. Mela, mhux tal-im apostoliku. Għanti fem? Isalvaw? Jekk għandhom il-Kristu vera jisalvaw. Ta' fej ma jistgħux jisalvaw? Jekk ikun hemm xi miraklu jew xi fejqan u xi opra tal-Ispirtu Santu jgħidu li dak ix-xietan nara. Hemmhekk ran. Don't even say bye. Run! Għax ikunu qed ipoġġu ruħhom periklu tiegħek fuq id-dawwa tal-Ispirtu Santu qatt ma taraw iċ-ċella. Mela qogħdu attenti, kunu għafu l-kelma. Ġesu qal fi Ġwanni 12. Mhux jien niġġudikakom imma l-kelma tiegħi stess tiġġudikakom. Mela kull knisja vera
li hija vera ġenwinament mibnija kif Alla rida, tkun knisja apostolika. Amen? Issa da ma jfissirx li kull min huwa pastor f'dik il-knisja huwa apostlu, Darba l-oħra tilkom xi ħaġa, ħanibda biha llum. Hemm differenza bejn off u apostlu. Però hemm ħafna similaritajiet. Għaw xi ħadd jiftakar x'inhi s-similarità l-iktar ovvja. Taf xi ħadd? Apostlu x'inhi? Le mhux biss. Apostlu bil-forsi li tkun ma jistax ikun bniedem ma jistax ikun apostlu jekk ma jkunx li għajjem knejjes u leaders. Jekk ma għajjemx knejjes, missjonijiet u leaders, żgur mhuwiex apostlu. Jista' jkun pastor, jista' jkun ħobb l-Alla, jista' jkun salvat, jista' jkun ħafna affarijiet. Ma apostlu żgur le. Għax dik hija kwalità li tappartieni biss il dak il-ministeru, dak l-uffiċċju, apostlu. Il-profeta ma jagħmelx dak ix-xogħol. Il-pastor ma jagħmilx dak ix-xogħol. L-evanġelist ma jagħmilx dak ix-xogħol. L-apostlu biss għandu DNA partikolari. Għandu bosta affarijiet partikolari. Il-xogħol apostoliku u speċjalment l-uffiċċju ta' apostlu. Li apostlu jibda xogħol ġdid mhux biex li jaqsam knisja ta' xi ħadd ieħor jibda tiegħu dan dak huwa apostosi, mhux apostlu. Li falta għandna wkoll bħannu. Infatti madwar id-dinja jeżistu. Imma apostlu huwa xi ħadd li ġie mibgħut l-ewwel nett, kulħadd jgħid mibgħut. Mhux ġast talaq. Jew ġie mkeċċi. Jekk ġejt imkeċċi, jaqbillek tindem, tikun aħam bil-paj u tmur tagħmel l-affarijiet. X'min keċċik? Ma keċċik għal xejn. Issa tista' toqgħodha toħodu kontra tiegħu, jew kontra tagħhom, jew kontra tagħha, tul għomrok. Ara ma taħsibx li Alla xi darba ħajqbel miegħek. Għax Alla qatt ma jista' jmur kontra l-awtorità stess li huwa appunta u dillek. Kontabli iva, ma mhux ħajmur kontra tagħhom biex jiġi favorixxi idea lilek. Enda fem, mela jekk inti xi ħadd minnkom jew xi ħadd minn qed jisma' met nirreferi għal ħadd. Ġejt imkeċċi, mhux bil-fors minn dik knisja da, minn kwalinkwa knisja. Anke tgħid li ma jiena għax ma naqbilx mad-dottrina, imma xorta titmur tagħmel l-affarijiet. Jew għax il-pastor għajjarni, xorta tagħmel l-affarijiet. Jew ankella għax innaf rajt il-pastor jieħu l-ħaxixa. Xorta titmur tagħmel l-affarijiet sew. Issa Alla jekk il-pastor għadu qed jieħu l-ħaxixa, Alla ħajġġudika l-pastor fuq il-ħaxixa. Imma inti m'għandekx x'aqsam. Għax meta qajmu u meta dilkom ma qatx jirreferi lilek x'taħseb int. U dak li Alla dilek bħalma tgħid f'Rumani kapitlu 11. Jekk għaddejt għall-mulejjaqa, Alla stess jerġa' jqajmu. U int min biex tiġġudika għaddejt tas-sejtijiet ta' ħaddieħor. Għalhekk kulħadd qed jagħti rendu kont għal-emilu mhux għal-emil tal-pastor jew tal-apostlu jew tal-off. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Ħanejdilkom ħaġa. U naf li hawn min qed jisma' fuq il-YouTube bħalissa żgur qed jaħseb li qed ngħid għalih jew għaliha. Jekk ma tagħmilx l-affarijiet sew, iktibha li ħankitibha, ngħidilkom issa stess. B'awtorità fuq il-kelma qaddisa Alla. Jekk ma tagħmel l-affarijiet sew, qatt ma tirkupra spiritwalment. Qatt ma tirkupra spiritwalment. Għax you are dishonoring God's divine authority. And your opinion in the sight of God means nothing. Amen? Hallelujah. Thank you, Lord. Mela, applikaw dak li tnejt għalikom intom, poplu ta' River of Love, u li subbin u bniet, u li fil-mulej fi Kristu, applikaw daw għalikom. Ma u lebda ministru talla fid-dinja li qatt ma żbalja. U da xandu xaqsamija?
Ma u lebda Kristjan li qatt ma żbalja. Amen? Mhux qed ngħidlek inħeba wara l-iżbal għax jekk għamilt żbal titbidlu, right? Iddimdem, full stop. All right? Imma għalhekk Ġessu daw l-affarijiet iweġġawh. Kemm minnkom tħobbu l-missierkom u l-jomkom? Onestament, issa jekk ma tħobbx l-logħmu kull missierek irridu nibdew from the basics miegħek mal-Kristjaneżmu. U jista' jkun li hawn minnkom li kellkom missierkom abbużiv. U intqajt ma' nies li ġew abbużati minn missierhom jew verbalment, jew bil-dej, jew sesswalment vera, kera. It's terrible. Imma l-maġġoranza dingrazzjal Alla mhux dak il-każ. Imma għal dawk li intom taħsbu li kellkom missierkom u omkom spiritwalment tal-ġisem. Kemm minnkom tħobbuhom, holiday. Kemm minnkom ġieli ma qbiltux magħhom. Kemm minnkom tlaqtu mort tfittxu ma' mawded ieħor. Kapix? Għaliex xogħol apostoliku iqajjem ulied, mhux bawla. Tkunx bal tiġri minn knisja l-oħra. Pawlu juża kelma ħafna iktar rebsa minn dik, għalkemm l-istess tfeħħet fix-xejn. Għandha x'aqsam mal-mustarda, ma bil-biq quddiem. Pawlu jgħidha dik, fi ktieb tal-Lut. Ejna ġixxu tawliet. L-ewwel tawliet Alla, mbagħad Alla tak missieru miqben om spiritwali x'imkien. Issa sfortunatament ħa ngħidu l-verità wkoll. Hawn pastors li huma ħelwin, they're sweet, imma joperaw bħal orfni għax qatt ma kienu ulied. Ma jafux. Qatt ma kienu mrobbija bħala son and daughter. Da bħal meta kont nitkellem ma' xi ħadd il-ġimgħa. Qalli l-papa tiegħi kien iweġġani. Taf xi skoprejna fi ftit ħin? Il-papa tiegħu kien iweġġa mill-papa tiegħu. Għax hurt people. And if you want healing, you have to come to Jesus. Għax u biss jista' jfaqlek il-weġa ta' qalbek. U ħanejdlek, meta jmissek Ġesu, vera, il-weġat li jagħmellek missierek jew ommok tibda tħares lihom b'lenti differenti. U minflok tirrabja lihom tibda titħassarhom għax ma kellhomx ma rċevewx dak li għalmenu inti qed tisma'. Għalmenu jiena u inti qed nitgħallmu qed nisimgħu qed ikollna opportunità nikbru ninbidlu. Ħafna mill-ġenituri tagħna ma kellhomx dik l-opportunità. U ngħidha għal darba oħra ma nafx kemm il-mid darba qedtilkom ikkonsidraw lilkom infuskom privileġġjati ħafna. Amen. Grazzi Ġesu. Efesini 4. Għaw pastors li kienu abbużati. Min missierhom, anka missierhom naturali. Mela, mhux minn kollox hawn fil-ħajja vera bil-kollox hawn ta'. U għalhekk Ġesu biss huwa risposta għal kulħadd. Jekk hawn xi ħadd qed jisma' dal-messaġġ u tgħidlina l-pastor tiegħi weġġani. Why are you shocked? Why are you surprised? Inti lek omrok tgħid li ħadd mu perfett, allura qed tippreferi lilu, qed tippreferi ilu jkun perfett. Le, minn żbalja jrid jindem, mela le anke jien jekk żbaljajt jien qed nindem ukoll, mela.
Imma l-biċċa xogħol hija kulħadd jaħseb li ħadd ieħor żbalja. Jista' jkun li jien żbaljajt. Li kontent li went out of line and went out of order. Amen? ħalli l-mulej fejqa qlub. U inti titlob għal min weġġek. Waqt li tiftakar li instajt kont li weġġajt lilu. Xkulħadd kapaċi jgħid għax dak weġġani u dik weġġatni, għalli se jkun int weġġajtu. Jiġi kulħadd irid il-maħfra, imma jinsew li jdu jaħfru kuqu. Vers 11, Efesin 4. Ġesu huwa dak li tal il xuħud li jkunu apostli, li xuħud profeti, li xuħud evangelisti, li xuħud rajja u malmin. Il-Knisja vera apostolika tirrikonoxxih dan. Il-Knisja vera apostolika tirrikonoxxi l-apostlu, il-profeta, l-evangelist, ir-raj, pastor u l-għallim. Ek jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom, għal-bini tal-ġisem ta' Kristu. Sakemm aħna l-koll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-arfin tal-liben Alla nsiru raġel magħmul fl-aħjar ta' żmien u hekk isseħħ il-milja ta' Kristu. Meta daw il-5 jiġu flimkien jibdew joperaw, jibdew jidru, issa toqgħodx tibża mill-fals. Tiġat tad-darba l-oħra ħna ġa ngħidha, toqgħodx tibża għax hemm profeti folots. Kull ma jeżisti ġenwin ħajder il-fals. Għalhekk intom għandkom qatt tgħidu ħadd profeta fals jekk qed jolli l-Kristu għax l-ebda profeta fals ma qatt jolli l-Kristu. Profeti jiżbaljaw għaw. Apostli jiżbaljaw għaw. Pastors jiżbaljaw għaw. Bħalma went tiżbaljaw wkoll. ħadd ma qallek fals jien ta' xi tiżbaljaj vera. Għax tiegħek ma tantx kien daqshekk jidher bħal ta' ħadd ieħor. Imma ma nagħmlux awtomatikament għax xi ħadd żbalja u smajna xi biċċa news. U mhux qed nirreferi għalija da, qed nirreferi għal mexxejja, għal pastors madwar id-dinja jattakkawhom blamment tat għalih. Kieku tattakkawhom id-dinja tgħid hekk qal Ġesu li ħajamel, ma mhux minn Kristjani stess. U ma jkollok xejn x'taqsam ma' dawn l-affarijiet. Ara mhux titċappas bihom dawn l-affarijiet. Ma jmux idur il-mulej lejk u jgħidlek int fejn kont meta jnażilt il-da? Int fejn kont meta jnadliktu? U min bat għalik biex tgħid li x'taħseb in fuq? Tifhmuha? Mela Knisja ġenwina apostolika tirrikonoxxi daw il-5 ministeri. Jekk ismawni, ħanibdew naqtaw min huma knejjes li mhumiex apostoliċi. Jekk ma jirrikonoxxew daw il-5, 1000% mhijiex Knisja apostolika. 100%. Amen. Atti tal-Apostoli kapitlu 11. Atti 11. Grazzi Ġesu. Kellimna tallimna Spiritu Santu. Oh, halleluja. Atti 11, vers 27. Dik il-ħabta xi profeti minn Ġerusalem niżlu Antiokkja. Dan bejwetu ieħor xi 10 snin wara l-bidu tal-Knisja. Mela fil-bidu tal-Knisja, da mhux l-ewwel ġimgħa għaddew xi 10 snin hawn. Għad ngħidlek li qed jgħidlek Ġerusalem hemm il-profeti. Fil-Knisja tal-Ġerusalem Kristjana hemm il-profeti. Ma mhux biss hemm l-apostli, hemm ukoll issa profeti. U nafu li mhux itnaż biss għax Pawlu issa kien fosthom. Ġagbu kien fosthom. Għax Ġagbu f'kapitlu 15 jgħidlek li kien l-overseer, il-pastor ta' dik il-Knisja. Mur jgħidilhom il-Knisja Kattolika għas kien Pietru. Mela min iħobb il-gideb, dak biss huwa denju għall-verità.
Amen. Għatti 13. Vers 1. Fil-Knisja ta' Antiokkja issa, ma din hija knisja oħra. Antiokkju. Kien hemm xi profeti u għallima, issa ġanna, mela l-ewwel rajna apostli. Mbagħad profeti, u issa naraw ministeru ieħor. Għallima mhux tal-kindergarten da jew tas-Sunday school. Daw oħrajn, ministeri oħra. Barnaba Xmun li jgħidulu n-Niger, Luċju minn Ċireni, Manahem li kien trabba ma' Herodi u Tetraka u Sawlu, darba waqt li kienu qegħdin iqimu lil-mulej u jisumu, mela daw fej kienu daw? Mela Sawlu u Barnaba fej kienu? Kulħadd jgħid kienu qed jixxirku fil-Knisja. Ġifieri kienu qed jiġu immonitorjati, qed jiġu imħarġa u l-apostli qed jarawhom. Qed jaraw li dawn huma nies li qed jaħdmu diġà fil-Knisja. U diġà għandhom ministeru. Għax fl-Atti tal-Apostli kapitlu 5-6 tgħidlek l-ewwel darba li l-Knisja ordnat 7 biex ikunu maqtuqa għax-xogħol tal-kelma, djakni. Tibda tara l-livell, tibda tara l-kostruzzjoni tal-Knisja Apostolika. U fosthom minn dawk id-djakni kien hemm wieħed li ħareġ minnhom u sar jissejjaħ Evangelist Filippu. Amen? Mela daw kienu fil-Knisja, kienu fdati fil-Knisja u daw mid-dera f'xi ħin Pawlu ismaw xejn, vers 2. Darba waqt li kienu qegħdin iqimu lil-mulej u jisimu l-Ispiritu Santu qalilhom għażlu malajr lil Barnaba u lil Sawlu. Għax-xogħol li għalihom sejħtilhom. Issa, imbagħad wara li samu talbu qiegħdu jdejhom fuqhom u batuhom. Ismawhom, kulħadd jgħidha, kull apostlu vera jrid tkun mibgħut. Jekk inti tintaqa' ma' xi ħadd jgħidlek jiena għamen apostlu, jiena apostlu. Min fejn ġejt mibgħut? Min bagħtek? Le għax kelli ħolma. Le għax kont f'prayer meeting u kellhom profezija lija. Isimgħuni. Il-ħolma tista' tkun tajba. Il-profezija tista' tkun ġenwina, imma tiġi mibgħut minn ta' fuqek. Mhux minn ta' taħtek. Hello, amen aħwa. Daw minn baqtom. Baqtom Alla. Mela, is-sejħa tiġi minn Alla dejjem, kulħadd jgħid, is-sejħa tiġi minn Alla. Imma l-għażla jew ir-rikonoxximent, the recognition, comes from men whom you are serving under. Għax kulħadd jgħid jiena naqdi lil Alla ta' fej. Le jiena naqdi lil Alla bil-mod tiegħi. Inti mwieza. Int meza. Jekk jgħidu l-om laħwaħġin. Meza. U Malta ngħidu lek moza. Qed tifhmu aħwa. Isimgħuni, intom ġenituri li kellkom ulied, għandak li għandkom ulied kbar, tiġa olejtu. Olejkom, jakom. Inti għadkom ftitilu kalkom tifla takom zawiġtikom, zawiġtuha. Inti għandek tfal li zawiġtom, zawġulek imsomma, mux zawiġtom inti, ġviri. Inti għandek tfal li zawġi. Mela, it-tfal, jekk inti tinnota x'Alla dejjem jaħdem familja. It-tfal tibbatom biex jibdew familja oħra. Intom li għandkom tfal kbar, tifhmuha għax inti li t-tifla tiegħek ħatta biex tibda ħajja ġdida ma' raġel ieħor. U t-tifel tiegħek ħadtu biex jibda ħajja ġdida ma' mara oħra. Min hemm inti ġejt battom. Mhux ma aħna miżżewġna ta' hekk. Għax morna drive-thru wedding. Għanejlek. Sounds funny, but it exists.
Mbagħad ara ma tmux tgħidli li inti xi xogħol apostoliku kollu. Mela għandna apostoli Malta? Qed tifhmu aħwa? Il-kunċett ta' xogħol apostoliku anka fostna jidher. Meta l-affarijiet isiru sew, bordni divina talla. Amen? Morru l-ewwel Korintin kapitlu 12. Qed tieħdu pjaċir. Amen. Mela l-ewwel Korintin 12, ara ħanibdew naqraw vers 4. Morru vers 4 l-ewwel. Hemm imbagħad diversi doni, kulħadd jgħid doni, gifts. Imma l-istess wieħed huwa l-Ispirtu. Hemm diversi ministeri. Imma l-istess wieħed hu l-mulej. U hemm diversi ħidmiet, imma l-istess salla li jaħdem kollox f'kulħadd. Mela d-doni mill-Ispirtu Santu, il-ministeri min jagħtihom? Il-mulej. Mela f'dal kapitlu għandek ġema ta' 3 kategoriji differenti. Doni, 9, ministeri, 9 u il-ħidmiet. Nis xogħol differenti, mbagħad xi darba nilkom fuq. Issa, morru vers 28. Mela f'Efesin kapitlu 4 vers 11, l-ewwel ma naraw huwa l-apostlu. It-tieni naraw il-profeta. It-tielet naraw l-evanġelist. Issa hawnhekk fl-ewwel Korintin kapitlu 12, l-ordni Pawlu jbiddilha daqsxejn. Misimgħu. Intom mela vers 27. Intom il-ġisem ta' Kristu kull wieħed minnkom membru tiegħu. Lil xi wħud Alla kulħadd jgħid xi wħud. Bħalma qal f'Efesin kapitlu 4 vers 11, xi wħud, mhux kulħadd. Għalhekk kien qed il-ġimgħa l-oħra qed Aw knejjes li kulħadd jissejjaħ apostlu mamma mija ġeżuħani. Jew kulħadd profeta, jew kulħadd pastor, listen. Bħalma ir-reliġjon ta' Ruma għandhom kulħadd qassis. Ismawni, mhux kulħadd, xi wħud. Xi wħud. Issa, jiddependi kemm ħadd tkun kbira dik il-knisja lokali. Sewwa, għax jekk intom knisja ta' 5 u 5 minnkom, kull wieħed minnkom wieħed apostlu li hu profeta. Albi, the only office you are working and walking in, is the one at office at home with the computer. That's the only office you're operating in. Amen? Mela, ma nkunux redikoli, okay? Mela, jekk aħna. Issa, moħkom għaw ħanajdew kol xi ħaġa. Għaw min jemmen li bil-fors kull kongregazzjoni irridu kien daw il-5. Mhijiex daqshekk ċara. Miex, għax jekk kien number 1 għaw ħafna kongregazzjoni li huma żgħar. Imma jista' jkun li f'kongregazzjoni ssib xi wieħed minnhom, jekk dik il-kongregazzjoni bdiet sew bil-leader tagħha Jimmy Bout biex jibda xogħol, sewwa għalmenu titissib il-pastor. Titissib il-pastor. Jista' jkun dak il-pastor huwa msejjaħ biex jkun apostlu. Jew diġà huwa apostlu għax li forsi diġà beda xogħlijiet oħra. Però mhux kull min hu pastor huwa apostlu, imma kull min huwa apostlu huwa pastor. Mhux kull min huwa isqof huwa apostlu, imma kull min huwa apostlu huwa isqof. X'inhi differenza? Il-kelma isqof u pastor huma l-istess kelma. Għalhekk fil-Kattoliċiżmu jgħidulu meta jiktbu iktar jgħidulhom it-tri pastorali, mhux it-tri tal-isqof. Għalkemm ma fiha xejn ħażin, imma tiġa tindunaw li l-kelma pastor għal-kelma tanċija mitħla fil-Kattoliċiżmu huma suppost jifhmuha. Imma meta inti għandek apostlu, x'għedna d-differenza? Li hija xi ħaġa maġġura max-xogħol tal-apostlu biss. Li jibda xogħlijiet ġodda, knejjes, missjonijiet u jqajjem uliet mhux membri bil-membership, jqajjem sons and daughters jisiru huma stess jagħmlu x-xogħol tal-bulej. Sewwa? Dil-Knisja River of Love hija hekk. Issa, moħħkom wkoll, jekk intom tindunaw l-apostli ikollhom is-Santa Sede.
Ġifieri s-Santa Sede. Ġifieri il-ħabb prinċipali minn fejn joperaw. Ġifieri l-apostlu mhuwiex homeless u laqas churchless. Amen? Għandek apostli fejn bdew tużżani ta' knejjes, jew missjonijiet u xogħlijiet. Għandek apostli li bdew tlieta, jiddependi fejn inti bsejja. Inti fem? Imma jekk huwa xogħol apostoliku, dejjem number one irid tkun mibgħut. Jekk m'intix mibgħut, bl-Ingliż nippreferija. Many went, few were sent. A true apostle is a sent one, not just a went one. I went to Africa. Are you sure? Be careful, though, you may not come alive. Come back alive. Għaliex, meta inti tiġi mibgħut, inti tiġi mibgħut taħdilka apostolika. Meta ġas taqbu titlaq, mhux biex mor il-kaċċa ta' għal-kaċċa nitolbu l-mulej biex ma taqbad xejn. Mela. Jekk inti ħatmur xogħol tal-missjoni titkellmu. Issa moħħkom hawn. Mhux kull min imur missjoni jew mission trip huwa apostolu lanqas. Imma l-kelma moderna li forsi ħankun naqra grazzjuż li xi wħud forsi jarfu xi bod xogħol apostoliku, ħafna drabi ma jgħidulhomx apostlu, jgħidulhom missjonarji. Ma jfissirx li kull missjonarju huwa apostlu. Għax ħafna mill-missjonarji li aħna mitħla magħhom Malta li jagħmlu huwa imorru jibnu dar, jagħmluhom is-sodot, jagħmluhom kitchen farm, jagħmluhom ibajdulhom. Tajjeb imma dak mhux xogħol apostoliku. Amen. Xogħol sabiħ, volontarjat, min jagħmlu għaw ħeddamlu, ma mhux dak ix-xogħol apostoliku. Ix-xogħol apostoliku bil-fors u naslu għalija di, bil-fors tidher il-qawwa tal-Ispiritu Santu. Bil-fors. Jekk inti ma topperax fil-qawwa tal-Ispiritu Santu, żgur m'intix apostlu. Żgur. Għax Pawlu jgħid waħda mis-sinjali ta' apostlu ġenwin huwa fejn tidher il-qawwa tal-Ispiritu Santu. Amen? Meta nitkellmu fuq ir-rigward qawwa, tinsix li inti kull Kristjan għandu l-qawwa tal-Ispiritu Santu u l-isem ta' Ġesu li jista' juża dejjem. Amen? Ġesu jgħidha ċara, kull min jemmen u jitammet isalva u dawn huma s-sinjali li jsegwu lil kull min jemmen. Fejja il-morda, jikkeċċi x-xjaten, jitkellem biżna ġodda. Dak għal kull min jemmen. Però mbagħad min ikun fl-apostlu, issa il-ministeri kollha l-ħamsa huma kollha joperaw bi grazzja supernaturali. Imma l-iktar żewġ ministeri li joperaw fihom il-mirakli u il-mirakli fejn għanu ħelsin huma l-apostlu u l-evanġelist. Id-differenza bejn dawn it-tnejn hija l-evanġelist jiġib in-nies lejn il-mulej u jkompli għaddej sejjer jaħdem mal-knejjes u dawk il-nies ġodda li jiġu lejn il-mulej ipoġġihom fil-knisja lokali. Sewwa xort għandu jkun parti minn knisja x'imkien. L-apostlu mhux biss tal-li jġibhom lejn il-mulej, tal-li jibnihom hu jitellaħħaw dak il-knisja u hu jibda jibaħthom imbagħad. Tifhmu? Imma it-tnejn, dal-borra għattilkom, l-apostlu vera imissom kollha d-doni. L-apostlu ġenwin kollha jmissom id-doni. Issa jekk inti tħares li 12 apostli, 12 numru differenti. Jekk tħares li apostlu l-lum il-ġurnata għaw Malta, per eżempju fid-dinja, għaw Malta ma nafx minnu apostlu. Imma jekk tħares per eżempju għabat il-Lirio Porrello. Ta' fuq il-Lirio Porrello, apostolo Lirio Porrello Malti morru simaħ, bomba, raġel tal-ġen tal-bliħ. Għandu knisja, ġili pritka unek darbtej, għandu knisja il-ħab tijow, il-ħab, il-Santa Sede, ma nafx jgħidu la bil-Malti, xesa dejdila, iktar terminoloġija kattolika dik jgħidu la Santa Sede, ma importax. Ġifiri il-ħab, il-home church where he operates out of. Sewa għandu bosta pastors oħrajn taħtu, sewa u leaders oħra, imma u jopera minn ġewwa Palermo, imma għandu madwar 50 knisja madwar l-Italja. Plus li kull knisja għandhom ħafna minnhom knejjes saħħtu.
Tifhem jiġifieri hemm għandu network kbir u kollu dan ix-xogħol li bdieħu. Qed tifhmu? Issa, aħna ma jistax ikollna 50 knisja f'Malta. Mhux għax mhux ħaġa sabiħa, ma x'aħna Malta. Mhux l-Italja, eluf ta' mil il-bot. Qed tifhmu? Imma nirringrazzjaw l-Alla għandna Malta, by the way il-knisja li għandna l-Italja hija qiegħda Modena għandha żewġ knisja oħra taħta, dik bdejnija aħna. L-Uganda, dan huwa xogħol apostoliku li hemm għawdex. Imma hemm xogħlijiet u missjonijiet oħrajn li bdiet din il-Knisja. Tifhmu? Jekk inti tmur jien naf fil-fla, kemm il-Knisja tista' tibda? Jekk tmur Kemuna, kemm il-Knisja tista' tiftaħ? Qed tifhmu ġifieri by ratio you have to calculate. Qed tifhmu? Imma bil-grazzja tal-Alla, ix-xogħol ta' Nations for Christ li bil-grazzja tal-Alla u għall-glorja tal-Alla kont bdejtina fit-2001, bdejna knisja ġewwa Kenja, l-Amerika, Malta, l-Italja. Ma huwa xogħol apostoliku. Inti f'moħħa? Amen. Mela, l-ewwel Korintin kapitlu 12. Qed tieħdu pjaċir eżita? Amen. Thank you, brother. Nofs kwart per żewġ qalli. Mela, vers 28, l-ewwel Korinti kapitlu 12. Lil-ġuħud Alla qegħdhom fil-Knisja fl-ewwel post bħala apostli. Isimgħuni moħħkom waħwa. Għaliex fl-ewwel post? Aħsbu. Għaliex fl-ewwel post? Apparti li Ġesu ma waqqafx 12 l-evangelist għalkemm kienu jevangelizzaw. Ma waqqafx 12 il-profeta għalkemm kienu jipprofetizzaw. Ma waqqafx 12 il-pastor għalkemm kienu jippastorizzaw. Ma waqqafx 12 il-teacher għalkemm kienu jgħallmu. Waqqaf 12 l-apostlu. Mela l-ewwel ministeru li der huwa x-xogħol tal-apostlu. Imma issa erħilhom dawk it-12, issa dawk it-12 mietu qudiem il-glorja mal-muli. L-apostli illum il-ġurnata kif ħankunu nafu? Għax l-apostlu ġenwin kien l-ewwel wieħed. Minkom kollha kien hawn xi ħadd qabli? Mhux fi żmien u fl-età, Fix-xogħol. Kien hemm xi ħadd qabli? Le. Allora mhux bil-forsi tkun l-apostlu li jrid jibda x-xogħol. U mbagħad id-doni jibdew jikbru u jinfirxu u jifjorixxu. Għalhekk l-apostlu bil-forsi jkun l-ewwel wieħed. Ma nara minn għandkom it-tfal intom papa u mama li dejkom flimkien. Min ġie l-ewwel wieħed minnkom? Issa rħilu li intom ħaġa waħda. Enti mhux it-tifel ġie l-ewwel. Mhux it-tifla ġiet l-ewwel. Allura mhux bil-fors li intom bdejtu għall-familja jekk intom kontu hemm l-ewwel. Qed tifhem? Alleluja. Mela l-apostlu huwa l-ewwel għal żewġ raġunijiet. Number 1 huwa l-ewwel uffiċċju li Ġesu waqqaf. It-tieni, kwalinkwa xogħol apostoliku ġenwin bil-fors irid jibda min ħajbdih ħajkun hemm l-ewwel. Mhux għasek diffiċli biex tifhimha di. Għatifmu? Issa peress l-apostlu jopra f'daw il-5 ministeri min mill-grazzja u d-dilka li Alla jkun poġġa fuq dak ir-raġel jew il-mara u r-raġel koppja Andronikus u Ġunja kienu mara u raġel it-tnejn apostli. Minnhom joħorġu doni oħra. Issa kull apostlu huwa differenti. Hemm apostli li jaċċellaw fid-don tat-talim. Għalkemm jgħalmu ma dak ikun vera strong dak id-don. Hemm apostli jaċċellaw fid-don tal-evanġeliżmu. Għalkemm jgħalmu ma jaċċellaw iktar fl-evanġelizzazzjoni. Għandek xogħol min jaċċella fix-xogħol pastorali. Għalkemm jevanġelizzaw u jgħalmu ma iktar jaċċellaw fid-xogħol qed tifhmu għax kull apostlu huwa differenti. Qed tifhmu? M'hemmx apostlu wieħed
identiku għal ieħor. Kull wieħed minna aħna we represent, kull apostlu, kull ministru, kull membru fil-ġisem ta' Kristu, we present a part, one part of a whole. Parti minn stampa kbira, sħiħa. Amen? Grazzi bola, imma jekk inti tinnota, inti għandek ministeri li jmissu ministeri oħra madwarhom. Ministeru jmiss ministeru oħra madwarhom. Ministeru oħra madwarhom. Dak huwa x-xogħol apostoliku. Tifhem? Imma jkun hemm nies jekk inti pereżempju taqbad jiena semmejtilkom il-Lirio Porrello, PDG, Palermo, isimgħu bomba. Guillermo Maldonado, kemm għamkom ġilu smajtu, Guillermo Maldonado. He's an apostle. Taf kemm hu differenti minn Lirio Porrello. Ma taf kollox. Jekk taqbdu l-evangelisti, ma tarax wieħed bħal ieħor. Jekk taqbad il-profeti, ma taqbadx wieħed bħal ieħor. Jekk taqbad il-pastors, ma taqbadx wieħed bħal ieħor. Jekk taqbad il-Kristjani, hawnx wieħed bħal ieħor. Kollha differenti, kollha importanti, kollha prezzjużi, għalhekk kieku vera kollha jagħmlu xogħolhom, il-Knisja tkun l-ikbar magna ta' qawwa potenza sopranaturali ġid-dinja. Alleluja. Amen. Alleluja. Mela l-ewwel Korintin kapitlu 12-28. Mela xi wħud Alla qedhom fl-ewwel knisja, fil-knisja l-ewwel post bħala apostli. It-tieni bħala profeti. It-tielet bħala għalliema araw issa dik kienet ir-raba' qabel, il-ħames terġa', di għamela t-tielet. Imma hekk ma naħsibx li Pawlu qed jirreferi li ma naħsibx ikellu f'moħħu hawn li qed jerġa' jgħallem il-ħamsa rigward jaċċella għax huwa hawnhekk għandu taħlita ta' doni u taħlita ta' ministeri. Tifhem? Infatti issa jaqbes fuq il-ministeri isimgħu. It-tielet bħala għalliema, imbagħad id-doni tal-mirakli, mela messa minn ministeri biżna għad-doni tal-mirakli, imbagħad id-doni tal-fejqan, mhux don wieħed, by the way, bl-Ingliż jgħidlek gifts of healing, not the gift. L-għajnuna, dil taħliba ministeru jgħal għajnuna, helps, deacons, diakni. It-traġija li jmexxu, reġa' id-don tal-ilsna diversi. Tennota ġifieri Pawlu tiqbad biċċiet, u għadhom qed jgħid isma' il-kunċett li Pawlu qed jipprova joħroġ ġifieri li mhux kulħadd huwa l-istess. Infatti ħadd huwa l-istess. Jaw il-koll apostli? Le, mhux il-koll apostli. Il-koll profeti? Ma tqulli le. Il-koll imma stenna ftit. Imma il-koll tistgħu tevanġelizzaw? Iva. Il-koll tistgħu tagħlmu xi ħaġa? Of course, mela. Ma jfissirx xi ħadd jista' jgħallem xi ħaġa bil-forsi opera bħala għalliem. Nemmen f'din il-Knisja hawn uffiċċji tal-għalliema. Hawn uffiċċji ta' evangelisti, imma l-ewwel ejjew kunu ordnati diakni l-ewwel. Amen, ħalli l-affarijiet isiru sew. Amen. Il-koll jitkellmu bl-ilsna, issa hawnhekk isimgħuni. Hawnhekk di hawn min jista' jitħawwad fuq tara mela forsi jiena ma nitkellmx bl-ilsna. Hawnhekk mhux qed jitkellem għad-don li jiġi mogħti lill-Kristjan għax il-Bibja tgħidlek f'Mark 16 jgħidlek il-koll eċċeċjaten. Il-koll qegħdu jdejhom fuq il-morda u l-koll jitkellmu bl-ilsna. Mela jekk naqbdu di u ninterpretawha mal-oħra hawnhekk qed qishom qed jikkontradixxu. Kulħadd jew mhux kulħadd. Mela nafu li kulħadd jista' jitlob għall-fejqan. Tajjeb, kulħadd jista' jkeċċi xjaten u kulħadd jista' jitlob bil-ilsna. Imma di hawnhekk qed jgħidlek għaliex mela mhux kulħadd. X'irid ifisser biha? Għax hawnhekk qed jitkellem fuq. Hawnhekk jgħidlek il-koll jitkellmu bl-ilsna u l-koll ifissru għaliex inti dan di tal-im sħiħ fuq l-internet morru semgħu. Hemm differenza bejn il-lingwa tal-Ispirtu Santu personali tiegħek u il-lingwa tal-Ispirtu Santu dak li jgħidula the gift of tongues. Pawlu jgħidilhom nixtieq li l-koll kemm intkom titolbu bil-ilsna. Sewwa, Pawlu jgħidilhom ukoll fl-ewwel Korintin kapitlu 14. Jgħid meta jiena nitlob l-Ispirtu mhux moħħi jitlob imma l-Ispirtu tiegħi. Pawlu jgħid fl-ewwel Korintin kapitlu 14 vers 1 sa 3 jgħidlek meta jiena nitlob l-Ispirtu mhux mal-bniedem titkellem, mela mhux qed jirreferi għal da.
Dak qed jirreferi għall-lingwa tiegħu personali. Meta aħna hawnhekk flimkien nollu l-koll ħinna min jitkellem bil-Arbi, min bl-Ingliż, bil-Ċiniż, bil-Spanjol, u hawn mhux għal dawk l-isna jirreferi dawk l-isna tan-nies għall-bniedmin. Hawnhekk qed jirreferi għal-ilsna soprannaturali. Dak l-ilsin li jiġi moti lil kull Kristjan għad kabbira l-inkoraġġiment għal-building tiegħu innifsu. Imma mhux kull min jitkellem bil-lingwi għandu d-don tal-lingwi. Għaliex? Għax jekk irid tkollok id-don ma' d-don tal-lingwi irid tkollok don ieħor. X'inhu? Id-don li tinterpreta. Imma jekk inti bħalma qal Pawlu meta nitkellem bil-lingwi jiena ħadd ma jfhimni imma Alla jfhimni. Għaliex għax inti mela d-don tiegħek personali titkellem bejnek u bejn Alla. Id-don l-ieħor li mhux kulħadd ikollu huwa meta titkellem u tindirizza kongregazzjoni. U għal għalek innifsek, m'għandek bżonn interpretazzjoni. U l-ieħor huwa biex tużaħ biex tibni l-Knisja, allura jiġi forma ta' ministeru ieħor. Jekk intom tiddunaw aħna ġil kultant nibdew nfaħru l-mulej. U nibdew nitolbu bil-ispirtu, bil-lingwi, u hemmhekk ħadd ma jitkellem ma' ħadd, m'għandekx għalfejn, jien m'għandix għalfejn interpreta u l-qasam għalfejn nkun naf x'attejt, għax inti tfaħħal lil Alla. Imma jekk inti hawn xi ħadd iqum bil-wifqa jew jiena u nagħti messaġġ bil-lingwi, jew iba Pawlu jgħid, jew jien stess li qed jgħidu bil-lingwi, jew xi ħadd ieħor fil-kongregazzjoni irid jinterpretah, mela dak jiġi issa forma ta' ministeru. Qed tifhmu aħwa? U jekk ma jinterpreta ħadd pastor jiġi fals? Le. Jiġi mhux qed jiġi użat tajjeb. Mhux għax jiġi fals. Qed tifhmu? Ma jfessirx li sar fals, sa dak id-don, jista' jkun li ma ġiex użat utulizzat tajjeb. U għalhekk il-Knisja tiġi malma. Amen. Jekk inti xi darba tħoss li għandek il-sin tixtieq tirrilisjah biex tagħti messaġġ, għamilha. Jekk tagħmlu imma itlob il-Alla wkoll, jew għafda l-mulej biex Alla jtik interpretazzjoni u inti tittejdu mbagħad tħoss fl-ispirtu tiegħek li Alla qiegħed jgħid par dak il-sin. Amen? U nfakkarkom li min jitkellem bl-ilsna u jinterpreta equals jipprofetizza. U kull min jipprofetizza irid jibni l-Knisja. Mhux I'm gonna kill you tomorrow. I think the pastor is gonna kill you by tonight. Qed tifhmu? Le, ġifieri biex min jiġi jipprofetizza, noqogħdu attenti x'qal Pawlu, min jipprofetizza biex jinkoraġġi, biex jibni u jħeġġeġ il-Knisja, jsaħħa l-Knisja. Biex ma tmux tiġi xi bawxjata u nqum jien u ngħidlek sit down Alla ma tgħid xejn dak int il-karnalità tiegħek. Amen? Issa, warnings minn il-mulej. 100%! Imma min jagħmel dak ma jkunx qed jagħmel la profetizza u laqqas don tal-lingwa u jinterpreta dak jiġi profeta. Araw fil-Bibja fejn Atti tal-Apostli, profeta Agabus ta' twissija lill-Knisja fuq x'kien ġej fuq il-pajjiż. U xejdu la x'kien ġara bħalsa. Meta ġiet in-nixfa u naqs karzetta ta' ekel, u għalhom biex jippreparaw bħalma qal lil Joseph, il-mulej. Għax il-profeta l-ministeru tiegħu, apparti li jitkellem taħt unzjoni profetika u divina u ta' ispirazzjoni mis-sema, imma wkoll għandu don speċjali li opera fih regolari li jara l-futur. U dak huwa uffiċċju, mhux just don. Qed tifhmu aħwa? Halleluja, amen. Qed titgħallmu xi ħaġa? Grazzi mulej, mamma mia. Naħseb għajoni għafem il-lejla da. Għamilt page waħda mill-5. Infatti għanidukom minn kem. Minn 8, minn 9. Minn 9 pages għamilt waħda, għajja, praise God. Not bad. Amen. Għanidukom maħu, onestament, ħoskom li dan it-talim jibnik. Jibnik fil-ma sens. Għalix inti dibda tħoss, jina għalix nġi l-fellowship. Għawnek xaħan speċjali. Għalix għawnek kif joperaw. Għalix inti jekk inti l-poplu ma jġiex mallem, kif ħajqum għal dik il-revelazzjoni ta' verità l-poplu? Kif ħat opera fija? Amen. Meta dil-mara, ma ġen sammi jismek imħabba għaw Malta tismana. Meta għakli pastor, meta jina bdejt insegwi dal-ministeru, bdejt nisma, bdejt nara anka jina nis joħorġu l-om ix-xjaden, vera?
X'ġara? Il-moment li daħlet taħt dik id-dilka apostolika, id-DNA spirituali tagħha nbidlet. Dil-familja hawnhekk qudiemna għadha kif ġejja minn konferenza. Qed ngħidilkom għaliex id-DNA spirituali apostolika hija biex timmanifesta l-qawwa tas-sema fuq l-art. Għax it is bringing the government of heaven on earth. That's apostolic work. Għalhekk jiena niddejjaq b'kull rispett lejn l-aħwa evangeliċi, noqgħod ngħid hemm evangelical. Certain evangelical churches are dead. I don't like to identify with that. Amen? Amen, aħwa? Issa, il-mulej birikom, il-mulej jżurhom, ma jiddependi kemm ħajħallu l-Ispirtu Santu jopera. Għax hawn minnhom jekk jidħol l-Ispirtu Santu jaħsbuh id-demonju. Hija l-verità. Iqaf il-limita lill-Alla, jidlu mulej għamel li trid int. Invadi dan il-post bin-nar tal-Ispirtu Qaddix tiegħek. Amen. Nagħti glorja lill-Alla, għandna kemm ġej minn konferenza. Il-pastor, il-host pastor, tafx għalli? Għalli, thank you brother, actually because you just brought the fire. Amen. Let me tell you something. If you meet God, you will burn. Because we serve. Our God is consuming fire. Hallelujah. Jaħasra, dil-ġimma rajt intervista well-meaning. Ta' żewġ mimħuħ jiġġieldu bil-moħħ. Qed Kristjan u xi ħadd li jaħseb li jfhem ħafna. Jiġġieldu bil-moħħ, Listen, the kingdom of God is not information. The kingdom of God is power. Is-saltna Alla hija qawwa. Mela informazzjoni. Il-bieraħ. Monna Monte Cristo l-bieraħ. Rajna dak il-film sabiħ tal-ġenna rawħ Malta Għawdex. Salbu. Imnalla kien bis kwarta, għax għamilt kwarta nikpi. Għax ku kien sadej, konna men sadej nikpi. Vera, I was very touched. And I feel very proud in a good way, as I don't like the word proud, for my sons and daughters who did this work. I'm grateful for you. I'm grateful. Your success is my success. Amen, hallelujah. Your success is my success. Imma missier mhux hekk jrid jagħmel, jifraħ meta jara l-wieħdu jibrillaw. Il-bieraħ ġie xi ħadd fuqi persuna famuża. Ma nafx hekk hux qiegħed hawn, għalli nagħti glorja lill-Alla ta' ġifieri, xina dejjem nagħti glorja l-Ġesu, qatt ma nieħu glorja, imma għalih għalli qed tara x-xogħol li qed tagħmel. Issarħilu li ma għamil xejn dan il-film, actually ma għamil xejn. By the way, da tal-krittu lili, I'm sorry aħwa. Lili taħ il-grittu. Ix-xogħol kollu li għamiltu li marqaġ, brother, u kemm batejtu, kemm daħħalt skaldi fil-kubtejk, kollu mertu tiegħi għalli. Le, ovvjament. Għatlu mhux jien, għatlu ovvjament, mhux jiena m'għamil xejn, kien da huma kollha għamlu da x-xogħol. Sewwa. Imma qed tifhmu x'inhu x-xogħol apostoliku? Do you understand? Hallelujah, il-missier spirituali qatt ma ħajħossu f'kompetizzjoni ma jibnu. U jekk narak tibrilla mhux ħajlek għax iktar tisimgħu lilek minn qed tisimgħu lili. Inter idea. Issa ovvjament kunx pastas li dak li bnik tipprova tħammġu. Amen, jankunu nies onorabbli. Sewwa u grati. Imma mela le, jekk inti topera sewwa, niddikjara fuqkom li tagħmlu d-doppju li Alla tagħna grazzi biex nagħmel jien. Amen, ħalli intom tgħidu stra kemm għamel ftit Gordon, ara x'qed nagħmel jien illum għall-mulej u ngħidilkom proset, halleluja. Amen, glorja għal Ġesu, ovvjament dejjem bil-grazzja tal-Alla x'aħna ma nagħmlu xejn minn il-grazzja tal-mulej. Amen, imma l-bieraħ meta mort hemm u morna ħdej dak klażi sem fil-bar, għax mor dak il-restaurant morna xem fieħu ma fieħ xem. U dan il-raġel, nofsu sakranazz, u beda
jgħid li dal-waqt imut. Għax għandu l-pressjoni. U meta evangelizzajklu tajtu l-Ġesu Kristu. Taf x'der ġewwa l-bar il-qawwa talla. Il-qawwa talla deret. U ma setax jemmen li l-pressjoni minn sky high niżlet għal normali finqas minn 2 minuti. Alla huwa x-xogħol tiegħi. Dak huwa x-xogħol apostoliku, dak huwa x-xogħol tas-saltna, dak huwa tiġi saltnatek u jkun dak li trid inkif fis-sema hekk ukoll fuq din l-art. Hallelujah! Amen! Gloria al Mulej, praise and worship. Come guys. Hallelujah, janqumu aħwa. Gloria lil Mulej qaddis. Thank you Jesus. Itallimtu xi ħaġa lejla? Gloria al Mulej, ħankomplu bil-grazzi tal-għada. U l-ġimgħa d-dieħla għala volja l-ġimgħa d-dieħla huwa speċjali differenti. Illejla għaw xi ħadd jgħidli pastor kelli bżonn nisimgħu dal-messaġġ. Għaw xi ħadd. Amen. Grazzi Mulej tkun here. Għaw xi ħadd illejla jgħidli pastor nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu Kristu llejla. Nixtieq nibdi ħajja ġdida mal-Mulej. Mhux tiġġojni għax tiġġojna River of Love għalkemm tajjeb imma mhux hekk. Li inti tiġġojna lilek nifsek ma' Kristu. Għax ismawni. Jista' jkollok il-5 ministeri u 5 uffiċċji u jekk ma tkunx ta' Kristu mitlu f'xorta. Għalkemm fil-versans kalma meta jkollok l-ebda uffiċċju verament jekk ma jkollokx il-Kristu. Imma il-lejla int min int fejn int. Li kieku kollek tmut illum għal ħaras qatt. Inċert li inti salvat u għandek il-ħajja ta' dejjem. Inċert li nubietek maħfura u int salvat u għandek is-sigurtà tal-ħajja eterna. Jekk hawn xi ħadd illejla jgħid li pastor jien nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu Kristu llejla, nixtieq nibda ħajja ġdida mal-Mulej, nixtieq inkun żgur li jien salvat inwieled minn ġdid. Jekk dal-persuna jenti bla misħija. Mhux għalija, għalik. Olli dik hawn xi ħadd illejla. Olli dik illejla hawnhekk. Qed nassumi li kollha kemm inkom tal-Mulej illum hawn xi ħadd ieħor jixtieq jolli deh. Hawn xi ħadd intom fuq il-YouTube u Facebook u televiżjoni. Tixtieq tagħti ħajtek Kristu llejla mingħajr Ġesu. Da kollu Grik għalik. Minna Ġesu ma jiswa xejn fatt da kollox. Ġesu huwa l-pedament ta' da kollu. Huwa l-unika pedament li ħadd ma jista' jqiegħed pedament ieħor ħliefu. Imma tittibni fuq l-apostli daw id-doni il-ministeri kollha jinbnew fuq Ġesu. Amen, jekk inti għadek ma tafx il-Ġesu tixtieq tibda ħajja ġdida miegħu, ejdi talba warajja minn qalbek, ejdi talba warajja minn qalbek. Lesti tagħti ħajtek il-Ġesu? Tagħmlu s-situ s-Salvatur tiegħek u tgħidlu jiġi f'ħajtek u jinvadilek qalbek, ejdi talba warajja minn qalbek. Kulħadd jgħidha warajja, jgħidlu Missi Qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Natik glorja, natik tifħir. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek Mulej. Nemmen b'qalbi kollha li Ġesu inti li benta l-ħaj. Inti mittalija fuq is-salib. U li permess tal-mewt u l-qawmin tiegħek inti salvajtni u permess ta' demmek inti fdejtni. Nemmen li inti mitt u mat-tielet jum rġajt irxuxtajt mill-imwiet u l-lum qiegħed fuq it-tron fuq il-lamin tat-tron tal-missier u raġa' ġej Ġesu salvani kun inti s-sit tiegħi u s-Salvatur tiegħi u kompli mlini bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Mulej nindem minn dinubieti, u aħfirli ta' kemm darba d-nibt kontrik. Għatini qalb għalik Mulej. Għallimni nħobbok kif jixxaqlek tkun maħbub. U grazzi Mulej, użani għal-glorja tiegħek millum il-qoddim. Fissem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti qed dik it-talba minn qalbek illum għal darba, in salvat għaddun bitek maħfur, illum ismek miktub fil-ktib tal-ħajja, u illum inti mwieled u milda minn ġdid. Ibda, kompli aqra l-Bibja. Kull jum aqra l-Bibja. Ta' tiskas xejt il-bnidem. Ta' tiskas xejt il-bnidem. Tkellem għal-Mulej fit-talb, kull jum irringrazzjah, faħru, għattaħin miegħu. Amen. Ħafna minn nies jixtiequ jmorru l-ġenna, għattaw l-eternità mal-Mulej u mhumiex lesti għattaw minuta mal-Mulej hawn. Minu vera Alla jieħu pjaċir jiġi l-fellowship. Minu vera Alla jieħu pjaċir għattaħin mal-Mulej. Ftakar għandek l-eternità. Mela titqatta eternità ma jew. U hawnhekk m'intix kapaċi tqabbna qatta nofsija. Jew sija. Eżis aħwa, jekk inti llejla tlab dik it-talba llum inti ta' Kristu. Mela bda aqra l-Bibja, qattaħin mal-Mulej fit-talb, ringrazzjament u t-tielet ħaġa, ix-xierek. Fejn hemm 2 jew 3 miġbura f'ismu, hemm u fosthom. Dik hija l-Knisja. Ovvjament mhux kull min jintaqgħod fasser li siet Knisja b'daqshekk, imma parti mill-Knisja.
Imma llum ejja naqgħod magħna kull nhar ta' erba' u nhar ta' sibta hawnhekk fil-komunità Knisja River of Love u kull nhar ta' fil-għodu fl-10. Jekk għandek mistoqsijiet, ibgħathomna. Jew aħjar ejja hawnhekk u meta jkollna l-ħin biex nitkellmu bil-kwiet u bil-għajnuna Alla nirrispondulek dak kollu li inti tixtieq issir taf fuq il-fidi apostolika ta' Kristu vera. Il-paċi miegħek narawk il-ġimgħa d-dieħla tinsiex il-ġimgħa d-dieħla tinsewx aħwa l-ġimgħa d-dieħla huwa il-ġimgħa kbira, ġimgħa speċjali, ġimgħa mqazza. Aħna l-Kristjani kull ġimgħa hija mqazza, imma il-ġimgħa d-dieħla hija speċjali. Għaliex inġeddu, nfakru id-batijiet, il-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nhar il-ġimgħa kun magħna għal Good Friday Miracle Service. Is-Sibt għandna tqarbin bil-mejda tal-Passover. Il-Ħadd għandna s-service tal-vittorja ta' Ġesu Kristu Sidna fuq il-mewt, fuq id-dnub u fuq id-demonju. Halleluja! Jew kunu magħna narawkom. God bless you! Amen!